'cause we are winning. We are winning. We Bernard Grech fost iż-żgħażagħ f'atmosfera mill-isbaħ. Kif il-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista organizza attività sinonima mal-kampanja elettorali, il-Pre-Election Party tal-MZPN. Kienu ħafna dawk li ltaqgħu tkellmu u ħadu ritratti ma' Bernard Grech fis-stabiliment f'Taslima fejn iż-żgħażagħ faħru l-enerġija pożittiva lil kap tal-Partit Nazzjonalista wera u qed ikompli juri matul din il-kampanja. Din l-attività kienet organizzata ftit jiem qabel it-tmiem ta' kampanja elettorali impenjattiva għal Partit Nazzjonalista u Bernard Grech kif issa deħlin fil-ġimgħa li fiha il-poplu Malti u Awċi jivvota fis-26 ta' Marzu. Jakkompanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm Anne-Marie Grech, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u diversi kandidati tal-Partit Nazzjonalista.